Labour won't work. Din in-negattività li uża l-kap tal-Oppożizzjoni qabel l-elezzjoni li għaddiet biex jiddeskrivi dik li suppost kellha tkun rata fenomenali ta' qatt f'pajjiżna. Iżda għal kontra ta' dan, pajjiżna għal darb'oħra kien ikkonfermat li qed igawdi mill-inqas rata ta' qatt fl-istorja kif matul ix-xahar li għadda Malta reġgħet irreġistrat iktar tnaqqis fil-qatt. Tgħidu li isma' din qed 6 xhur ilu, qed 5 xhur ilu, 4 xhur ilu għaw l-istess. Le l-problema fil-pożittiv hija li kull xahar qed innaqsu aktar u kull darba qegħdin inġibu rekord ġdid. F'laqgħa fiċ-Ċentru Laburista tal-Imqabba l-Prim Ministru qal li fi pjan Delaru se jinġib f'pajjiżna x-xogħol li l-kumpanija kienet tagħmel l-Ingilterra u l-Gvern se jkun proattiv biex jassisti lill-impjegati li se jitilfu x-xogħol f'medda ta' 3 snin sabiex f'qasir żmien isibu impjieg ieħor. Muscat fakkar kif il-pensjonanti fi żmien li ġej se jgawdu wkoll minn żieda fil-pensjonijiet frott ta' ekonomija b'saħħitha. Ekonomija li Simon Busuttil li kieku fil-Gvern kien jaħseb li tikber ferm inqas. Kien jgħid kien qalilna kemm ħajkabbara l-ekonomija, qalilna fl-2013 ħankabbara b'2.5%, fl-2014 2.4, mbagħad 2.8, mbagħad 3.3, jiġri kollox 2.8, 3 xi ħaġa. Aħna issa lħaqna il-5% ta' tkabbir, id-doppju. Għal darba oħra t-turiżmu f'Ottubru irreġistra żieda, din id-darba ta' kważi 11%. Il-Prim Ministru fakkar kif il-Gvern għaddej bi pjan ta' ħidma s-sena li ġejja. Sostna li apparti 8,000 żagħżugħ u żagħżugħa li ġew fil-ġimgħa tal-Għid u li din is-sena reġgħu ġejjin iżda fi żmien ieħor, Malta se tospita avveniment ieħor. Irnexxielhom li nġibu flimkien u bl-għajnuna tal-Gvern ta' Sport Malta u ta' kulħadd li ħankomplu nagħtuhom aktar għajnuna il-kampjonat dinji ta' dragsters, tal-karozzi ta' dragsters, tgħiduli u iwa. Is-soltu f'kampjonati bħal dawn jiġu viżitaturi 10,000 persuna, mela 10,000 persuna oħra f'Ottubru li ġej. Matul id-diskors tiegħu fl-Imqabba, Joseph Muscat irringrazzja l darb'oħra lil forzi tal-ordni tax-xogħol denju li jagħmlu matul ix-xahar ta' Novembru fejn pajjiżna kien fil-quċċata tal-politika internazzjonali. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-awtiżmu fejn fi żmien li ġej pajjiżna se jkun wieħed mill-pjunieri fl-liġi li tħares id-drittijiet ta' tfal bl-awtiżmu. Jien daqskemm jien gburi li tiġi hawnhekk ir-Reġina. Kemm daqskemm jien gburi li jiġu hawnhekk il-mexxejja ta' pajjiżi oħra, daqskemm jien gburi li l-ekonomija tikber, daqskemm jien gburi li jkollna postijiet ta' xogħol, gburi li dan il-Gvern mhux qed jinsa lil dawn in-nies, anzi ħajkun qed iqiegħdhom fuq quddiem tal-aġenda. U għalhekk BPA nappellalkom biex inkomplu naħdmu flimkien bħala tim, ħalli verament nuru li Malta hija b'saħħitha. Nirringrazzjakom.